L-istudenti u għalliema Maltin huma kuntenti bis-sistema tal-koedukazzjoni f'pajjiżna. Dan kien ikkonfermat minn riżultati ta' stħarriġ li sar mill-Ministeru għall-Edukazzjoni fuq madwar 3,000 student, ġenitur u għalliem tal-iskola sekondarja. 46% tal-għalliema saħqu li l-introduzzjoni tal-edukazzjoni koedukattiva ma għamlet ebda differenza f'dak li l-istudenti jroddu lura lill-iskola bħala xogħol u 50% qalu li ma ħassew ebda differenza anki fil-mod kif għandhom jgħallmu. 24% biss ħassew li l-istudenti marru tajjeb inqas milli antiċipat. Mir-riżultati tal-istudenti jidher li l-maġġoranza huma kuntenti bil-mod kif qed jipparteċipaw fl-iskola u bis-sitwazzjoni edukattiva preżenti. Fost dawk tal-ewwel sena fis-sekondarja, 81% jħossuhom kuntenti, filwaqt li fost dawk tat-tieni sena hemm kuntentizza ta' 78%. Din tinżel għal 68% fit-tielet u r-raba' sena sekondarja. Min-naħa tagħhom il-ġenituri Maltin jemmnu li wliedhom qed imorru aħjar fl-iskola, b'mod partikolari f'din is-sena skolastika, u huma kuntenti bl-edukazzjoni li dawn qed jirċievu. Dawn ir-riżultati qed jitressu quddiem l-għalliema biex jiġi kkunsidrat dak li l-istudenti qalu li jridu li jitjieb fl-iskejjel. Fost il-ġenituri hemm 78% li jemmnu li wliedhom marru aħjar, filwaqt li 63% raw titjib f'din is-sena skolastika. Il-koordinatriċi tas-sistema koedukattiva Marija Ċappara innotat l-importanza li t-tranzizzjoni bejn il-middle schools u senior schools, jiġifieri dik ta' bejn it-tieni u tielet sena sekondarja, għandha tkun waħda kooperattiva bejn il-kapijiet biex ikun assigurati t-trankwillità tal-istudent. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li l-ikbar sfida tibqa' dejjem id-dixxilpina tal-istudent. Minkejja riżultati daqshekk pożittivi, student jirritalja meta b'mod kontinwu qed jieħu edukazzjoni f'suġġett li ma jinteressax u allura hemm bżonn ta' introduzzjoni ta' mezz ta' tagħlim iktar flessibbli u anki azzjonijiet immedjati jekk student jikser ir-regoli tal-iskola.